tagħhom tas-sagrifiċċju tal-volontarjat. Hekk żguri li dak li qegħdin naraw illejla huwa tant xogħol ta' ħidma matul is-sena, hekk tant laqgħat, tant ħsibijiet flimkien. Hekk hu bil-parteċipazzjoni ta' kulħadd inkomplu hekk nibdu dan is-sabiħ fil-parroċċja tagħna, hekk ħalli nagħtu qima vera lill-Madonna tal-Grazzja. U l-festa verament nagħmluha lilha u jalla hekk kif ħabbru ta' qabli inkunu flimkien mhux biss matul dawn il-jiem, imma mod speċjali nhar it-tlieta aħna nibdew din is-sena speċjali tal-75 sena mill-inkoronazzjoni tal-kwadru. Kalla jrid nhar it-tlieta fis-6 ta' filgħaxija ninġabru lkoll fis-santwarju madwar l-Om tagħna Marija l-Qudiesa hekk flimkien u mbagħad noħorġu fuq it-suntier fejn nixalu l-annijiet mal-faċċata il-għadiet mużikali tal-parroċċja tagħna wkoll ser jagħmlu marġ flimkien madwar it-toroq ta' Ħażabbar biex nibdew din is-sena kelli fiha żgur li nagħtu gost lil Marija għax ħankunu flimkien bħala wlieda u bħala aħwa ta' xulxin. Hekk inħeġġiġkom ħafna biex matul il-jiem tal-festa hekk nersqu leha ħatwassalna lejbina Ġesu lejn is-sakramenti tiegħu tal-qrar u tal-Ewkaristija b'mod speċjali u ngħixu anke il-ħamis flimkien, il-ġranet tan-novena u lejlet u nhar il-festa flimkien. Grazzi mill-qalb il kulħadd u l-festa tajba lil kulħadd.